Ir-riforma li se tindirizza l-problema ta' madwar 10,000 persuna fil-liġi tal-kera ta' qabel l-1995 imħabbra mill-Prim Ministru Robert Abela s-sibt li għandha se tfisser ġustizzja. Dan kien il-kliem tal-President tal-Kamra tal-Kummerċ David Chwiereb u l-konsulent legali fil-Ministeru tal-Akkomodazzjoni Soċjali Kurt Cherry f'kummenti ma' One News. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ David Chwiereb qal li l-Kamra tal-Kummerċ laqgħet din ir-riforma hekk kif se jkun hemm ġustizzja mal-inkwilin iżda anke mas-sins tal-proprjetà biex inxief idħul xieraq mill-kirja skont il-valur preżenti tal-istess proprjetà. Nagħmlu distinzjoni bejn dak li verament għandhom bżonn għajnuna mit-taxxi tal-pajjiż biex jibqgħu jiġu sostnuti b'forma ta' housing jew ieħor u wkoll l-għajnuna permezz tat-taxxi tal-Gvern biex dan it-tranzizzjoni bejn kif konna qegħdin u kif fil-fatt ħammorru ikun se jsir b'mod li huwa eku. Dr. Kurt Cherry qal kif din ir-riforma għandha tliet għanijiet fosthom li se tipproteġġi lil kull min ħaqqu, se tkun qed tgħin lil prezzijiet tal-kirjiet b'mod proporzjonatu fuq dak li huwa valur fis-suq u se tkun qed taqta' l-wirt ta' dawn il-kirjiet. L-Istat qiegħed jaċċerta ruħu illi l-peace jintrefa' mhux mill-inkwilin biss illi kif nafu ħafna minnhom jinstabu fi stat ekonomikament vulnerabbli għax qed nitkellmu fuq nies anzjani fosthom anki pensjonanti u nies li jiddependu mill-benefiċċji tal-Istat u allura se jkun qed jerfa' dan il-peace u nnifsu permezz ta' sussidju illi jista' jlaħħaq sal-10,000 euro.